ħajja waħda għal-pinnis. Il-gżira Għawdex fiha 10 mill-ajru. Sew jekk tmur min-naħa tal-punent tagħha fejn għandek id-Dwejra u Fungus Rock, jew kif insibuha aħna l-Maltin il-ġebla tal-Ġeneral, blata għolja 60 metru mill-baħar u famuża l-aktar għall-pjanta lokali ta' żmien il-Kavallieri is-Sinjur li jingħad kienet tikberaw, tfejjaq ħafna mart u kellu aċċess biss għaliha il-Ġeneral. Tista' mbagħad titla' lejn il-fanal tal-Ġordan u tinżel għal żewġ widien mill-isbaħ, wied il-Mielaħ u wied l-Asri. Hawnhekk titpaxxa bit-topografija u l-kuluri tal-blat imżewqa mal-Baħar Blu. U tista' wkoll ittir fuq is-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. U xi ngħidu għall-vista li jkollok mill-ajru taċ-Ċittadella. Kullimkien nistgħu ntiru Malta? Inżommu l-iktar mal-kosta, nistgħu ntiru ġewwa fl-art, ma peress gżira żgħira u għandna l-airport kbir, basically. Nkunu rridu nwarbu għal ajruplani kbar li kunu deħlin tal-għajn jew niżlin. Imma dejjem taħt il-kontroll tal-air traffic control, dejjem nirranġaw magħhom u jekk irid nidħol ġewwa. U l-oli li ttiru fih u sakemm tistgħu tinżlu baxx. Bħala oli għadna nitkellmu bil-piedi aħna fl-avjazzjoni 1500 pied li jġisu xi nofs kilometru, xi 500 meters, dejjem l-oli mill-livell tal-baħar. Normalment hekk intiru xi 1500 pied dak l-oli. L-inqas oli l-iktar baxx li nistgħu ninżlu bil-liġi huwa 500 pied. Darba waħda mal-Kulunell Mark Said illi għandu l-Katalina, inżilt ħafna iżjed. Kienet esperjenza li ma ninsija qatt. Ta' min ngħidu li din l-opra tal-baħar tagħmel ma' seaplanes illi allura jkollhom permezz li jinżlu fuq wiċċ il-baħar f'żoni inqas traffikużi u appropjati. Jien mhux tal-inżilt tal-li kelli noma wkoll għax il-baħar tant kien żejt li ma stajniex nerġgħu ninqatgħu mill-art f'dak il-mument. Kont preparata għal din l-avventura x'il-Kulunell kien fehmni kif taħdem din is-suction ma' wiċċ il-baħar, imma qalli li qatt ma ġratlu. U żgur kellha tiġri meta tlajt jien hux. Inti lilek ittir da snin kollha, xorta ma ssirx boring Malta lik li tibqa' ttir fiha? Boring le. Tiġi repetittiva forsi, però anka jiġifieri sejli fuq 2000 sija ntiru kważi 18 sena u nibqa' nixxenna jiġifieri nħares lejn il-baħar. U nibqa' nkun affaxxinat speċi bil-xenarju l għandna. Ġieli insertajt pereżempju xi ħuta tal-baħar kbira jew inkella xi ħaġa mill-ajru illi kellek insertajt konti hemm u rajta inti? Ħanibda b'affarijiet sbieħ. Rajt dniefel, tkun qed naqra fil-baxx u tinserta grupp ta' dniefel. Li rajt balena mejta darba taħt it-Torri l-Aħmar, an actual whale. Balena. Dawk affarijiet kienet tan-natura, naħseb l-iktar ħaġa li baqgħet fil-memorja tiegħi li rajt naħseb kien fit-2011 splużjoni ta' kamra tan-nar l-Arb Għawdex kienu mietu ammont ta' nies u kont qiegħed fuq kemmuna u rajt l-esplużjoni ġifieri. L-esplużjoni daqsiex baqgħet ilha fuq 2000 pied ġifieri.
La qegħdin nitkellmu speċi fuq dal-affarijiet ukoll taf nixtieqek issemmili għax ġieli aħna mill-art ma nkunux qegħdin nirrealizzaw x'periklu hemm. Pereżempju dal-aħħar qegħdin intajru drones ukoll issa ovvjament hemm regolamenti, però għalikom x'inhu hemm xi periklu meta tkunu qegħdin ittiru anke pereżempju naf li n-nirien ikun hemm il-fireworks dawk huma affarijiet li kollha tkunu tafu bihom biex ma ttirux f'dawk l-areas u f'ċertu ħinijiet. Hemm xi affarijiet oħra ta' periklu li wieħed mill-art ġieli forsi ma jagħtix każ li jista'. Apparti mortali, kif qed tgħid inti hemm dak li jsejħu notems, notifikazzjonijiet biex inkunu nafu minn fejn ħajtellgħu mortali. Suppost jitellgħu ċertu għoli u nafu minn esperjenza ġieli jitellgħu ħafna iktar għoli. Insomma, dok nevitawhom. Drones l-istess kif qed hemm ir-regolamenti suppost jibqgħu fil-baxx, jien personalment insertajt darbtejn insib drones, għalhekk importanti li inti kważi l-ħin kollu għajnejk barra fuq l-orizzont ħares kif taf inti bħala pilota wkoll 95% mill-inqas tal-ħin għajnejk fuq barra dejjem tħares l-embolaw. Okay, milux bużieqa minn birthday party, forma ta' number 5 bir. Ġifieri dawk huma sitwazzjonijiet ma xorta. Bid-direzzjoni tar-riħ ġieli jkun hemm ċertu wasafar tal-pasta xejn insomma safar kbar. Eżatt. Jibqgħu talajn fejn jirkbu l-kurrenti tal-ari li jkunu talajn il fuq mill-oljiet, allura titgħallem minn fejn għandek tgħaddi biex tevda perikli hekk. L-aħħar ħaġa tħoss li niċċa ta' turiżmu anke dak lokali li għandha fejn timraħ iżjed? Ija, da żgur. Ikollna n-numru ta' turisti li jiġu biex japprezzaw il-veduta ta' Malta. Apparti hekk hawn min turist li jiġi biex jitiraw Malta jkun diġà pilota, tal jkunu Ingliżi, pereżempju jkollhom liċenzja tal-microlight u jiġu ħajtiru naqra fl-ambjent tagħna. Aħna tiru minn airport, l-ispazju tal-ajru kontrollat bir-radio, li jkunu mdorrin barra l-Ingliżi jkunu one controlled airfields ngħidu l-ġraqqas radio minimu ħafna bħala kontroll. Imma minħata turizmu naħdmu ma' lokandi, tour operators oħrajn u ġieli kollna nies, però nista' ngħid il-parti l-kbira tax-xogħol tagħna huwa suq lokali. Wara xi siegħa fl-ajru tkun lest li tinżel lura mal-art min-naħa tal-port il-kbir u l-Belt Valletta. Xeni mill-isbaħ ikoniċi ta' gżiritna. Fejn l-esperjenza nnifisha li ttir m'hemm xejn. Però tajjeb li nirrikonoxxu wkoll id-drones illi llum saru jtuna esperjenzi viżwali permezz ta' filmati illi titpaxxa tħares lejhom. U grazzi għal Maltin kollha li daħlu bruħhom u bġisimhom għal dan id-delizzju u xi wħud anke qed jagħmluh b'mod professjonali, nistgħu ingawdu xenarji mill-isbaħ. Bħalma kellna ċans nuru anke matul din l-ewwel sensiela ta' The Local Traveller illi se tasal fit-tmiema illum, però fadal ħafna żjed x'nagħmlu u x'nesperjenzaw flimkien. Sa dan it-tant segwu l-YouTube channel tagħna għall-episodji kollha li wassalna sa issa. Nerġgħu lura magħkom għal sensiela oħra minn The Local Traveller f'Ottubru li ġej. Is-sajf it-tajjeb. If you enjoyed watching my local travels around Gozo, then make sure to like, share and subscribe for more. The Local Traveller would like to thank Ministry for Gozo, Visit Gozo, Visit Malta, Dahlia, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.